Dan ser ikun wieħed mill-oġġettivi tiegħi bħala kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar illi mhux biss nirrikonoxxu daw il-realtajiet ta' familji f'Malta imma wkoll nkunu sensittivi lejn il-bżonnijiet tagħhom. U proprju hawnhekk jiena nikkommetti ruħi illi nkunu qegħdin nisimgħu daw il-bżonnijiet u nieħdu miżuri f'dan ir-rigward. Hekk iddeskriva l-missjoni tiegħu bħala kap eżekuttiv ġdid fih dan l-Awtorità tad-Djar Leonid Mackay li fl-aħħar jiem ħapost Stephen McCarthy. Tul il-jum tal-ħamis, is-Sur Mackay iltaqa' ma' kull wieħed u waħda mill-130 impjegat fih dan l-awtorità fejn kellu l-opportunità li jisma' dwar l-irwol tagħhom fil-ħidma ta' kuljum. F'intervista li tal-One News, is-Sur Mackay stqar li l-mira tiegħu hija l-Awtorità tad-Djar ma tkunx biss il-post li jipprovdi l-akkomodazzjoni soċjali, iżda struttura holistika b'relevanza għall bżonnijiet kollha moderni tal-lum. Bla dubju illi numru ta' skemi illi diġà l-Awtorità tad-Djar qiegħda tagħti, bla dubju l-Awtorità ma tridx tkun biss għalkemm hija ħidma ċentrali illi tipprovdi akkomodazzjoni soċjali għal persuni li huma eliġibbli għaliha, imma wkoll timraħ għal faxex oħrajn illi wkoll qegħdin f'sitwazzjonijiet partikolari. Naħseb din hija l-Awtorità illi meta ngħidu tkun relevanti tkun qed tifhem daw il-bżonnijiet tal-lum. Meta mistoqsi dwar il-liġi tal-kera, is-Sur Mackay qar li qed iħares il quddiem lejn liġi li tilħaq bilanċ bejn il-bżonnijiet tal-inkwilin u dawk tas-sidien. Naħseb wieħed irid iħares mhux biss lejn il-stabilità u protezzjoni tal-inkwilin imma anke wkoll protezzjoni tas-sidien. U naħseb din hija punt li jridu nħarsu lejha fil-bilanċ fit-totalità tagħha bħala white paper. Intant, is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali, is-Sur Rodrik Galdes, stqar li din il-bidla fit-tmexxija tirrifletti l-prinċipji ta' dan il-Gvern li dejjem poġġa fuq quddiem l-għajnuna soċjali għal dawk li huma f'qagħda vulnerabbli.